Kienu evażivi ir-risposti li ta' il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici fil-Parlament għal mistoqsijiet dwar il-Kumitat għal ħatrit tal-Ġudikatura, tweġibiet illi qajmu dubji dwar kif qed jiffunzjona dan il-Kumitat. F'mistoqsija parlamentari imresqa mid-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg italbet informazzjoni dwar meta beda jiffunzjona dan il-Kumitat minn meta ġiet stabbilita il-liġi 3 snin ilu. Owen Bonnici qal li Claudette Buttigieg biex tirreferi għal risposta li kienet natat għal mistoqsija parlamentari li saret xejn anqas minn 10 snin ilu, meta dan il-Kumitat għal ħatrit tal-Ġudikatura lanqas biss kien jeżisti. The Sunday Times of Malta staqsit lil Owen Bonnici għaliex huwa ma setax jipprovdi informazzjoni lill-Parlament. Il-Kostituzzjoni stess tobbliga lill-Kummissjoni biex tiġbor rapport annwali u taddih lill-Ministru tal-Ġustizzja. Iżda din l-informazzjoni għadha sa issa mhix pubblika. Dan kollu jkompli jkabbar it-tħassib dwar is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna, tħassib li tqajjem ukoll mill-Kummissjoni Venezja. Anke l-Professur Kevin Aquilina li sa ftit ilu kien id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi insista li l-Gvern qed ikaxkar saqajh biex jimplementa r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja.